Inselmilkom u nilqakom għal programm ieħor id-dibattitu. Is-suġġett magħżul huwa s-sitwazzjoni tal-kunsilli lokali. U biex niddiskutu dan is-suġġett miegħi nilqa' iż-żewġ mistiednin li għandi. Fuq naħa għandi il-Dr. Alex Agius Saliba li huwa deputat mexxej tal-Partit Laburista u fuq in-naħa l-oħra għandi l-Sur Charles Bonello li huwa s-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista. Il-kunsilli lokali kif tafu intom reġgħu qegħdin fl-aħbarijiet jista' jkun mhux għal raġunijiet daqstant pjaċevoli u propju għandna ħafna mistoqsijiet x'nagħmlu jekk wasal xi żmien illi ssir riforma oħra tal-kunsilli lokali, jekk hemm bżonn din ir-riforma tkunx bidla radikali jew għandhomx bżonn ikunu aġġornati għaż-żminijiet tal-lum u tibqa' l-mistoqsija il-kunsilli lokali huma aħjar illum minn meta twaqfu u ċ-ċittadin huwa kuntent bis-servizz illi jagħtihom il-kunsill lokali tagħhom. Ħanibda bik, Charles. U morru mal-ewwel fuq Rasilajn il-kwistjoni tal-kargur. Min dak kien li ntqal fil-pubbliku jidher li intom tliftu il-kunsill tal-Gargur għax biex ngħidlek waqqajtu l-ġebla fuq saqajkom. Francesca Attard irreżenjat għax intom ma tajtux kasa dwar l-allegazzjonijiet ta' governanza ħażina fil-finanzi tal-Kunsill. Qalet li ġiet għandek u ma sar xejn. Il-konsegwenza kienet li tliftu l-maġġoranza tas-siġġijiet u minn fuq qed tgħidu li t-tort huwa tal-Labor li qed takkużawh li ma jemmix fid-demokrazija. Ma taħsibx li f'dil ħaġa żbaljajtu daqsxejn? Laqqa xejn, l-għonet nsellimlek u nsellim dak kollha qegħdin isegmuna, nsellim ukoll l-Alex, ħabibti Alex. Laqqa xejn ma qbel miegħek xejn, dak li qed tgħid Francesca mhux vera, jiena ġa kelli okkażjoni oħrajn li ngħid li mhux vera. Ġifieri kidbet? Mhux vera, jiena qed ngħid li mhux vera fatti ġraw kif qed tgħid Francesca. Francesca ġiet għand il-Partit Nazzjonalista 3 darbiet, darba għand il-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista dak iż-żmien Michael Piccinino, f'dik il-laqgħa jiena ma nafx intqal għax kienu bejniethom, fit-tieni laqgħa kien hemm il-kunsillera kollha tagħna. Kif ukoll jiena li dak iż-żmien kont direttur tal-Kunsilli Lokali u s-Segretarju Ġenerali ta' dak iż-żmien Michael Piccinino, fejn laqgħinihom kollha flimkien, ħadd minnhom ma semma l-problemi, ħadd minnhom ma semma l-problemi, inkluż Francesca Attard, u mbagħad f'mument minnhom Francesca Attard qalet nixtieq li naħdmu aħjar. U jien staqsejt, kif ġi rapportat anki minn One News, staqsejt jekk isir pre-council meeting. U suġġerejt li jsir pre-council meeting. Is-sindku, l-ex-sindku ta' Gargur Helen. Pre-council meeting, għaliex isir? Biex ikun hemm lobbying ta' issues li jkun ħajiddiskuti l-Kunsill? Kull sindku jara u bl-aħjar mod illi jagħmel. F'dal-każ is-sindku tal-Gargur esprimiet ruħha, l-ex-sindku tal-Gargur esprimiet ruħha billi qalet illi ma kienx tagħmel il-pre-council meeting għaliex ridet li jkollha diskussjoni ħielsa fuq il-mejda. Dak kien jaħseb tagħha jitmexxi l-Kunsill u aħna. Il-parir tiegħek ma kienx hekk? Mhux hekk? Jien staqsejt jekk isir pre-council meeting u jien tajt parir li jista' jsir, jista' jsir. Issa però aħna ma nagħmlux pressure kif qed tgħid Francesca. Tajjeb, u aħna nħallu fidejn min qed imexxi biex jara l-aħjar kif imexxi. Irridu nirrealizzaw illi hemm differenza bej tkun qed tmexxi kunsill ta' 5 u tkun qed tmexxi kunsill ta' 13. Mela allura mhux bil-fors dak li applika l-wieħed japplika l-ieħor u mhux bil-fors ikollok ċirkostanzi li jkunu jitolbu li dak li jsir f'ximkien isir f'ximkien ieħor. Però dik kienet l-għażla tas-sindku, is-sindku tat raġuni għal xiex qalt jiena ma mhix pre-council meeting għax fuq il-mejda tal-Kunsill rrid li kulħadd jitkellem b'mod liberu, sewwa naħseb li dik kienet ġustifikazzjoni. Dik kienet it-tieni laqgħa, it-tielet laqgħa sejjaħta jien, mhux sejjaħta Francesca, mhux vera iġi tagħna, aħna tlabniet iġi għandna. Sewwa sejjaħta jiena jum qabel ir-reżenjat, tlabt il-Lenvin Bartolo u Lili Mxi Berras biex intaqgħu magħha ġurnati u jumej wara. Dina ġiet hemmhekk temmel numru ta' akkużi fil-konfront tas-sindku, ftehmu magħha li jisma' jekk kien qed nagħmel akkuża fuq hekk kien irid inġibha l-inqas the very basics ta' dik l-akkuża, ma sax jiena nitkellem fuq akkuża u talbu ġib daqsxejn għall-inqas jekk qed nitkellmu fuq kuntratt. Ġib li kopja tal-kuntratt, ħanifhem. Sewwa, ftemet li tagħmel hekk, flok għamlet hekk,
siesa wara marret u dikjera truħ indipendenti. Dan kien il-każ ta' Francesca Attard. Ħanaraw x'qalet daqsxejn għal tagħha tajjeb, ħan nisimgħu ftit. Meta mort tant il-partit, jiena mort tant il-partit, Riki. 3 darbiet. F'Novembru, f'Jannar, u kont rġajt mort qabel ma riżenjajt. They were all justified, kienu jafu bil-problemi, imma m'għamlu xejn. Għax kun jgħidulek? Meta kont mort l-ewwel darba kont iltqajt ma' Mr. Michael Piccinino u kien qal li jista' niltaqgħu ma' Charles Bonello, Helen Gaucho u Marilena Gallia u konna ntqajna f'Jannar. Morna waqt il-laqgħa Riki, kif qegħdin bħalissa llum. Kolossew, kien qabel ċadwilna Kolossew. Iwa. Kif imbagħad bim bdejt ngħid ċertu affarijiet? Bdew ovvjament jiġġustifikaw l-affarijiet. Kien saqsien jekk isirx pre-council meeting li suppost kollu jsir, dan qatt ma sar. Ġifieri s'issa sakemm qabel ma riżenjajt dan qatt ma sar, anke meta ġie requested minn partit stess li jibda jsir f'Jannar, qatt ma sar. Umbat, meta qabel ma riżenjajt iltqajt ma' Envin Bartolo li jimxi Berras. U għattilhom kollox l-istampa ċara iktar għax imbagħad ovvjament iż-żmien jgħaddu tkun iktar affarijiet, x'ġara u ma ġarax. Kollox justified. U pretenda mhux tal-jek tal-doktor li jimxi Berras, pretenda li nkun investigatur privat tal-partit għax talabni investigation book. Ma nafx li tintix kummenta fuq. Mhux vera. Mhux vera, tant li jiena tajt sensiela ta' kif ġew l-affarijiet, so m'għandix diffikultà li tiġewna Francesca Attard u dak li qed ngħid hawnhekk ngħidu fuq ġifieri. U taqbel li kull mem fil-kunsil kollox justified ġifieri minn dak li ħareġ? Le, jiena mhux qed ngħid f'kull kunsil lokali ħa ngħidlek din, jien mhux qed ngħid jekk hemmx kollox justified jew mhux kollox justified, min għandu akkużi iġib il-provi, mhux hekk. Tajjeb. Elix, x'kienet tkun il-pożizzjoni tal-Partit Laburista kieku kontu intom f'din is-sitwazzjoni? Kontu daġixxu l-istess mod li qed jaġixxu l-Partit Nazzjonalista? Ara, nibdew minn dan il-punt bażiku l-ewwel. Il-Partit Laburista ma seraq xejn lil ħadd. Għalfejn ma saraq xejn il-ħadd il-Partit Laburista. Il-liġi tal-Kunsilli Lokali ma bidilix il-Partit Laburista fil-Gvern. Din hija liġi illi fuqha għandu jaħdem u jaħdmu l-Kunsilli Lokali ta' Malta Għawdex kollha, illi bl-aktar mod preċiż tirregola l-proċedura ta' meta jinqalaw fost oħrajn kwistjonijiet bħal dawn. U l-liġi tajdek bl-aktar mod ċar illi meta jkollok sitwazzjoni fejn ikollok vot ta' sfiduċja, l-vot ta' sfiduċja ma jittieħedx billi terġa' ssir elezzjoni fuq bażi lokali. Imma tittieħed billi l-kunsilliera li ġew eletti mill-poplu, f'dan il-każ kellek 3 kunsilliera l-ġiex kunsilliera tal-Partit Laburista u kunsilliera li ġiet eletta fuq it-tikit tal-Partit Nazzjonalista ma għar-raġunijiet tagħha iddeċidiet li ma tibqax tagħmel parti mit-tim tal-Partit Nazzjonalista marret indipendenti għaliex tilfet il-fiduċja fis-sindku tagħha. Allura il-Partit Laburista ma seraq xejn għaliex. Għaliex inti kellek vot għabbażi tal-liġi illi ma kitibix il-Partit Laburista dak iż-żmien kitibha l-eks segretarju parlamentari li kien responsabbli mill-Kunsilli Lokali Chris Sajt fi żmien l-amministrazzjoni tal-eks Prim Ministru Lawrence Gonzi. Ġifieri dem ma il-Partit Laburista ma bidilx il-liġi, anzi il-Partit Laburista affaċċja sitwazzjoni simili ġewwa kunsill lokali li kellu maġġoranza Laburista, kellek ġewwa l-imtarfa li kellek maġġoranza Laburista, kellek kunsillier Laburista illi għażel illi jisfiduċja il-kunsill lokali, ġifieri dik kienet ġrat fil-passat. U allura dan huwa il-punt tiegħi, ġifieri Francesca Attard illi sfortunatament anke kif qalet istess f'diversi okkażjonijiet ġiet medda anka lejliet l-elezzjoni il-vot ta' sfiduċja u ġiet medda kombinazzjoni mill-istess persuna, ġifieri dan l-istess persuna illi jagħmel ċertu Joseph Mikallef, l-istess persuna li jagħmel rapport Marlassa jirrapporta lil Francesca Attard li huwa persuna viċin ħafna tas-sindku u persuna viċin ħafna tal-Partit Nazzjonalista. U l-istess persuna, il-kombinazzjoni issemma minn Edwin Mikallef, l-organizzatur tal-ġlieda tal-boxing illi saret, l-event tal-boxing illi saret fil-Gargur, illi dan għal xed jgħidu mhux xed ngħid jiena, illi dan qal illi dakinhar stess tal-protesta li nżammet mill-Partit Nazzjonalista, dakinhar jew lejliet,
irċieva telefonata man din l-istess persuna tgħidlu li jekk kien ser jipparteċipa f'dil protesta u jaffaċċja lill-medja u lill-kap tal-Partit Nazzjonalista bil-fatt li huwa ma tħallas mill-Kunsill għal din l-attività illi saret mod uffiċjali mill-Kunsill tal-Gargur għaliex il-korrispondenza li beda jirċievi dal-persuna fi semejs kienet ġija kollha mill-Kunsill Lokali għalkemm wara mbagħad fuq il-programm tarik rajna lill-eks Sindku Nazzjonalista tgħidilna li ħadd ħallas minn buta. Anke daw l-affarijiet jiġifieri daw jagħtu prima faċi raġun lil Franceska Tart. Għaliex? Għaliex di qalet illi l-iktar ħaġa li kienet tinkwetagħha u li ma natax widen għalija it-taħwit illi kien għaddej fih dan it-tmexxija tal-Kunsill. Jiġifieri hawnhekk qegħdin nitkellmu fuq l-Awditur Ġenerali issa l-Partit Nazzjonalista ma tantx għandu track record fejn jidħlu l-awdituri, jiġifieri 5 snin biex isib awditur biex jawditjaw l-finanzi tiegħu. Forsi ġars illum segretarju ġenerali jgħidilna jekk hux ħajr nexxielu jsib awditur aħna bdinna l-awditur u fit-temp ta' ġimgħa kellna l-Grant Thornton kombinazzjoni l-istess awditur li kienet jipprova jawditja lil kunsill lokali tal-Gargur aħna f'ġimgħa sibna awditur ieħor bħala Partit Laburista, jiġifieri minn żmien għal żmien tittara anke trasparenza li jkollok bidla fejn jidħol awditur f'ġimgħa sibna awditur ieħor. Imma ħalli dak argument ieħor. Imma hawnhekk kellek l-awdituri. Issa jekk qed ngħidu li Grant Thornton hija xi manipulattiva tal-Partit Laburista, jiġifieri hija kumpanija li hija reputazzjoni mhux lokali imma reputazzjoni internazzjonali li di qaltilhom darba 2-3 mhux għax għamlu deficit għax dak ħafna kunsilli lokali madwar Malta illi kollhom ċertu deficit minħabba proġetti, minħabba investimenti li jagħmlu fil-lokalità tagħhom, imma trasparenza, kontabilità fin-nefqa tal-finanzi tal-flus u di baqgħet tagħlaq il-bieb. U issa għandna prova ċara fejn jidħol il-każ ta' din il-kumpanija li organizzat dil-ġlieda boxing li marru fl-attività tal-Partit Nazzjonalista ġimgħedet dal-persuna mill-istess persuna li jagħmel kombinazzjoni tal-kombinazzjonijiet l-istess beda l-istess proċeduri wara rapport li jagħmel kontra Franceska Tart illi turi l-kobba mħabbla u li turi li din hija froġa pudina li jagħmel il-Partit Nazzjonalista stess. Mela ċars, intik ċans jek tirribatti. Mela. Però, xtaqt, ma nafx kemm tista' ta' għax kont se ngħidlek neħda xejn il-kappell ta' Segretarju Ġenerali u lbes il-kappell ta' Kunsillier għax inti kunsillier ukoll. Għandek ġid bil-kappell ta' Segretarju Ġenerali se qabiħ. Imma li kont se ngħidlek huwa anke bħala kunsillier, jekk jidillek, kunsillier m'għandux dritt ikun jaf x'inhi l-qagħda finanzjarja tal-Kunsill. Ġifieri m'għandux ikun hemm di trasparenza li l-Kunsill jitlob għal ċerta informazzjoni u tingħatalu. U bl-istess argument allura, jekk hemm mozzjoni ta' sfiduċja, kunsillier m'għandux jirrispetta wkoll il-mozzjoni jekk hija kollox konformi skont il-liġi. Għaliex intom qed tagħtu l-impressjoni donkom illi il-liġi qiegħda kif inhi u allura ġiet segwita il-liġi. Però qed tgħidli imma moralment forsi mhux korretta jew Mhux forsi. Mhux korretta għax qed tgħidli għax dak kellhom il-maġġoranza tal-voti. Imma fl-istess kunsill, meta kien hemm dak iż-żagħżugħ li kien tela kunsillier u ma setax isir sindku ġab l-iktar maġġoranza ta' voti. U kellu jkunu sindku ma maħabba l-età dak iż-żmien l-emenda kienet għadha ma daħliġ. Dana ħallejtuh barra. Meta għalaq l-20 sena u seta' jservi fil-kunsill, allura fejn Ma kienx hekk eżattità, ma se nispjega. Għajdi li Mela, ħanibdew biċċa. L-ewwel nett jiddispjaċini ma nibqa' nħares leħ meta jgħid ma serqu xejn, min ma seraq xejn? Il-Partit Laburista? Ma seraq xejn il-Partit Laburista, jekk il-Partit Laburista dak li għamel fil-Gargur u l-Partit Laburista dak li sar bit-timbru tal-ol uffiċjali tal-Partit Laburista. Tajjeb ma kienx hemm ġiex kunsillieri li ddeċidew jagħmlu xi ħaġa, ġew marru fil-headquarters tal-Partit Laburista u ħadu l-approval qabel għamluh. Tajjeb ħalli nkunu ċari. Min marra l-approval? Ma il-konsillieri tal-Labor marru id-dar ċentra il-kwartieri, il-ċentru, u ħadu l-approvazzjoni tal-Partit Laburista qabel għamlu li għamlu. Pero jekk dak li sar huwa kollu legali, żgur li moralment m'hemmx il-fijat illi il-Partit Laburista fil-Gargur immexxi l-Konsill Lokali, irridu nfakru hawnhekk lin-nies illi l-Partit Laburista meta saret l-elezzjoni inqas minn senilu ġab 38% tal-voti.
il-Partit Nazzjonalista ġab 62% tal-voti. Jekk daw il-persentaġġi jagħtu lill-Labor l-awtorità morali li jmexxi, mela allura jiena nistaqsi fejn hija d-demokrazija, fejn huwa r-rispett lejn il-vot tan-nies. Alex semma l-imtarfa. L-imtarfa ma ġarax l-istess, ta' l-imtarfa kien hemm tliet istanzi, anzi 2 u mbagħad kien wieħed fl-2008, fejn fl-2003 Kunsill Laburista mar indipendenti għamel vot ta' sfiduċa fis-Sindku, dak li vot ta' sfiduċa fis-Sindku kien ibbekkjat mill-Kunsillieri Nazzjonalisti, dak iż-żmien ma kienx hemm il-mozzjoni ma kienx hemm il-liġi li fl-istess mozzjoni tagħmel l-isfiduċja u teleġġi kunsill kienu l-isfiduċja għaliha u li teleġġi kunsillieri ieħor kienet għaliha. Saret il-mozzjoni ta' sfiduċja u mbagħad Sindku tela l-Kunsillier Indipendenti li kien ex-laburista. Pero meta ikkontesta l-elezzjoni biex ħadak is-siġġu, dak il-kunsillier ikkontesta fuq it-tikiet ta' dak il-partit li ġeb il-maġġoranza fil-lokal dik l-elezzjoni. Fil-Gargur ma ġarax hekk. Fil-Gargur għandna Sindku li telet fuq it-tikiet ta' partit li fl-aħħar elezzjoni ġab 38%. Dik hija d-differenza. Jekk immorru fl-2006 fl-istess imtarfa, sar vot ta' sfiduċja d-darba mill-Partit Nazzjonalista fuq is-Sindku ta' dak iż-żmien. U ġiet sfiduċjata. Aħna bħala Partit Nazzjonalista ma morniex u għedna ħabboġġu Kunsillier Nazzjonalist bħala Sindku, imma nsistejna li mmorru għall-elezzjoni. U morna l-elezzjoni fl-2006. U tant kellna raġun li fl-imtarfa fl-2006 inqalbet il-maġġoranza u rebaħ dik il-maġġoranza il-Partit Nazzjonalista. Fl-2008 mbagħad biex ikun hemm il-bol ta' siġil, il-Partit Laburista meta saru l-elezzjoni fl-imtarfa b'mod regolari skont l-iskeda, ma ħareġ l-ebda kunsillier li kien hemm fil-Kunsill Lokali. Mela kellna raġun allura ġifieri Kastell imtarfa bl-ebda mod ma jista' jitqabbel ma dak li qed jiġri fil-Gargur. Rigward li semma fuq l-awditjar u fuq it-taħwit, x'in tridu nagħmlu programm. Inġibu r-rapporti tal-awdituri tal-kunsilli kollha. Labor u Nazzjonalisti, mhux Labor biss u Nazzjonalisti, inġibuhom kollha. U nibdew neżaminawhom wieħed. M'għandix diffikultà jiena. U mbagħad nitkellmu minn hemmhekk. Forsi l-ewwel nibdew mill-Kunsill tal-Mosta? Il-Kunsill tal-Mosta li f'5 snin il-Partit Laburista meta tara fil-maġġoranza sab 500,000 euro fil-kaxxa tal-Kunsill u f'5 snin spiċċa b'750,000 euro dejn. Hemmhekk irridu nitkellmu. Nitkellmu ma' Sindku tal-Mosta illi ilu sena jirċievi invoices ta' xogħlijiet li saru fil-5 snin li għaddew taħt l-Amministrazzjoni Laburista. Ejja nsemmuhom daw. Ejja nagħmlu programmi u ninvestigaw, m'għandix problema jiena li tridu ninvestigaw. Fuq il-ġlieda. Il-ġlieda kienet attività organizzata mill-Kunsill Lokali. Ħadd mi jinnega dan. Il-ġlieda tal-boxing biex niftehmu. Ħadd mi jinnega dan. Aħna li qed ngħid mhux aħna, Helen Gawx qed tgħid. L-attività kienet tal-Kunsill Lokali, għalhekk il-korrispondenza kienet kollha mill-email tal-Kunsill Lokali. Kien hemm rabta is-Sindku mal-Kunsill illi dik l-attività tkun kollha l-ispejjeż tagħha jkunu kollha sponsorjati. Fl-aħħar mument jumejn 3 ijiem qabel ma nafx kemm qabel. Waqgħu wieħed mill-sponsors, sewwa, u allura is-Sindku kellha ġi għażliet. Jew terfa' dik ir-responsabilità hi personali, jew tmur qudiem il-Kunsill, tagħmel laqgħa b'urġenza u tabbi dak il-pis fuq il-Kunsill Lokali. Is-Sindku tagħna, Helen Gawxi, iddeċidiet illi dak il-pis terfgħu personali. U di fuq parir tagħkom, id-direzzjoni tagħkom? Le, iddeċidiet. Għax hi xorta għadha kunsilliera? Mela. Ma nistax xi ħaġa tal-Kunsill. Le, mhux tal-Kunsill. Inti għandek l-attività mhux il-Kunsill għamilha? L-attività hija tal-Kunsill. Mhux hekk? L-sponsors mhux tal-Kunsill, l-sponsors jagħtuk sponsor biex għall-attività. Issa, wieħed minn dawk l-sponsors waqa'. Tajjeb, mela, il-Sindku kellha għażla. Jew tmur għand il-Kunsill tagħmel laqgħa b'urġenza tidilhom isma' jien għandi il problema ejja narfuha bħala Kunsill. Dik li kellha taħseb inti imma ħasbitx hekk. I daħlet sponsor i personali, tajjeb, u daħlet i personali u refet dik ir-responsabilità. X'hemm ħażin. Mela, ħansegwu daqsxejn għall-organizer fuq għadi tal-attività u nieħu r-reazzjoni tiegħek, Alex. Il-xogħol tal-Kunsill hawnhekk, dak li għandi nħossu ta' Muslim faħam xwija għandna minnhom sallu. Għalhekk xejn kien. Ma qed titħallas. Le, mhux qed titħallas. Xejn ma qed titħallas.
reazzjoni tiegħek? Isma' li tmexxi kunsill lokali mhux jisek qed tmexxi xi klab tal-ħamim. Ġifieri hemm ċertu regoli illi huma ċari organizzati naħseb ħafna iktar mill-kunsill lokali tal-Gargur. U ħannarbot naqra wkoll mal-eżempju li ta' Charles fuq il-kunsill lokali, l-eks kunsill lokali Laburista tal-Mosta. Differenza bejnietom. Ġifieri li inti tmexxi kunsill lokali mhux qed ngħidu xi ħaġa li jisek qed tmexxi xi ħaġa li mhijiex organizzata u rregolata bil-liġi, inti għandek liġi li hija ċara u di ma tiġix issindħu minn wara dar il-kunsilliera kollha filli attività illi tidher on the books bl-emails tal-kunsill bil-proċedura tal-kunsill filli attività sponsorjata minna, da kollu huwa sintomatiku ta' nuqqas ta' trasparenza u nerġa' mmur lura għal punt ta' dwejja illi kellha Franceska u l-kunsilliera Laburisti b'dil mod ta' kif kienet qiegħda ssir it-tmexxija. Nerġa' ngħid u għedtu fl-ewwel intervent tiegħi jiena m'iniex qed ngħid illi kunsill illi jiddeċiedi li jinvesti fil-lokalità b'mod trasparenti kif sar fil-Mosta. Kemm il-proġett sar fil-Mosta, investiment infrastrutturali illi sar, toroq, bankini, spazji illi saru mill-kunsill lokali, illi tefgħu ċertu piżijiet fuq il-kunsill mela ma tefgħux. Imma daw saru kollha b'mod trasparenti. Ma kien hemm l-ebda awditur illi kienet jawditja lill-kunsill lokali tal-Mosta illi qal li l-affarijiet mhux isiru b'mod trasparenti. Illi hemm affarijiet illi fl-aħħar mill-aħħar il-kunsill u s-sindku kellha tara illi jsiru aħjar fejn tidħol it-trasparenza u dik hija d-differenza bejn iż-żewġ każijiet. Ġifieri aħna maħniex qegħdin ngħidu barra il-fatt illi għall-ewwel darba gvern Laburista investa bil-kbir sabiex ma nispiċċawx fis-sitwazzjoni li kellna taħt amministrazzjoni nazzjonalisti, gvern nazzjonalisti, daw il-PPPs illi kienu jispiċċaw jiddejnu l-kunsilli lokali anka biex jagħmlu toroq residenzjali. Llum il-ġurnata għandna gvern illi permezz ta' Infrastructure Malta ma nafx kemm il-triq residenzjali refa il-gvern għandek 10 miljuni via l-kulħadd, għandek 10 miljuni oħra il-Public Works fi skemi li qiegħda tgħin direttament lill-kunsilli lokali. Għandek skemi oħrajn mingħajr preċedent fejn jidħol il-kultura sabiex il-kunsilli lokali tagħna jkunu jistgħu jtellgħu attivitajiet kulturali u ma jużawx fondi allokati mill-allokazzjoni tagħhom sabiex ikunu jistgħu jużawhom għal affarijiet oħrajn. Imma xorta waħda jekk kunsill lokali iħoss illi għandu jinvesti fil-lokalità tiegħu dik ma fiha xejn ħażin, imma dan għandu jara li jagħmlu b'mod trasparenti u dik hija differenza totali bejn kunsill lokali fil-Mosta li kien immexxi mill-Partit Laburista li investa bil-qawwi b'mod trasparenti però fil-lokalità u it-taħwit illi mhux ikkonfermat mill-Partit Laburista u issa huwa kkonfermat minn eks kunsilliera li telat fuq it-tikit tal-Partit Nazzjonalista illi tant ma felħiġ dan it-taħwit, tant ma felħiġ dan it-gerfix illi għażlet sadda ma kienitx satellita tal-Partit Laburista, dik persuna illi kienet temmen fil-Partit Nazzjonalista li kontestat fuq it-tikit tal-Partit Nazzjonalista, tant ma felħiġ dan it-taħwit, tant sabet bibin maluqin illi għażlet illi tisfiduċja lis-sindku illi kienet kollega magħha fuq it-tikit tal-istess partit li kontestat għalih. Ħansaqsik mistoqsija u l-istess mistoqsija ħnagħmilha lil-Charles. Il-Partit Nazzjonalista qed il-Partit Laburista mhux jirrispetta d-demokrazija bis-sitwazzjoni kif żviluppat. Għaliex ma taċċettawx il-Partit Laburista illi ssir elezzjoni minn ġdid jekk dik hija s-soluzzjoni? Nibdew minn dan il-punt. It's coming minn naħa tal-Partit Nazzjonalista meta daw jitkellmu fuq id-demokrazija u r-rispett tal-vot tan-nies. Dan huwa l-istess partit illi mhux biss ir-rieda tal-maġġoranza taċ-ċittadini ma rrispettax, laqas biss irrispettaw ir-rieda tad-delegati u tat-tesserati tagħhom meta sfiduċjaw lill-eks kap tagħhom l-Adrian Delija sabiex illum il-ġurnata għandna bħala kap il-Bernard Grek. Ġifieri da ftit sentej tlieta wara li Adrian Delija ġie elett mill-membri għall-ewwel darba b'mod demokratiku tal-Partit Nazzjonalista sabiex imexxi l-Partit Nazzjonalista, sfiduċjawh għaliex il-klikka iż-żgħira li tmexxi minn wara l-kwint il-Partit Nazzjonalista ddeċidiet illi dak m'għandux ikun il-kap tagħha. F'daqshekk jirrispettaw id-demokrazija. Da mhux qed nitkellmu kunsill lokali, qed nitkellmu kap tal-oppożizzjoni, kap tal-Partit Nazzjonalista. Ġifieri aħna ma neħdux lezzjonijiet fejn tidħol id-demokrazija min naħa tal-Partit Nazzjonalista. Ma saritx elezzjoni fil-Gargur għaliex? Raġuni faċli.
Għax għandek il-liġi tal-Kunsilli Lokali li tistipola l-proċedura li għandha ssir meta jkollok sfiduċja fis-sindku. U l-liġi li kiteb nerġa' ngħid Chris Sajt fi żmien l-ex Prim Ministru Lawrence Gonzi li għadu wkoll l-imgħallem ta' Charles Bonello sal-lum il-ġurnata b'rispett lejn l-ex Prim Ministru Lawrence Gonzi. Ġifieri dan fi żmienu, fi żmien amministrazzjoni nazzjonalista saret din il-liġi li kienet li għamlet liġi li tirregola l-proċedura f'każ ta' vot ta' sfiduċja fis-sindku. U aħna mxejna magħha. Ksirna xi liġi? Le. Ħaddu fuq Charles, qed jgħid li kważi qed tinterpreta jien illi kieku kellna mmorru għall-elezzjoni tal-Kunsill, ikunu qed immorru kontra l-liġi illi tħares li dawn Mela, l-istituzzjonijiet. ħanibdew biċċi biex m'għandi l-ebda mistħija li għedna naħdem ma' Dr. Lorenz Gonzi għax qatt ma ħal ikbar premju tal-korruzzjoni. Tajjeb, ħalli nkunu ċari. Mela, ħan rispondik fuq il-mistoqsija ta' qabel ta' 16 sena jistir ħaqsin kuxa ħadd li jkollu 16 sena. Hemmhekk kien hemm emenda fil-liġi kien istir bar fit-22. Aħna kellna konsillier li sar konsillier f'Malta li meta laħaq kellu jidilli 17 xi ħaġek jiġifieri, allura by time dana laħaq l-età. Dana kellu dritt il-ħaq sindku. Ovvjament ma laħaqx sindku għax il-liġi ma kienx tippermetti meta ġielet illi l-ħaq sindku u kien hemm Helen Gawci floku għax kienet in-number 2 warajh. Meta l-ħaq sindku aħna ma dirilniex u laqqasu ma kien derlu illi issir dil-bidla, konna qrib l-elezzjoni, ġa konna fit-22, fit-24 kien hemm elezzjoni oħra, il-loġika dak iż-żmien kienet tgħid illi għalina ta' ġifieri il-loġika għalina kienet tgħid illi kien hemm kontinwazzjoni. Tajjeb ġifieri ma kien hemm l-ebda xejn, kollox mexa skont il-liġi, ma kellna l-ebda. Ġifieri u aċċetta. U aċċetta. Ejbrien ma' Aquilina. Aċċetta. Sewwa, ġifieri jekk irid nitkellem fuq la kien sindku laqas kien viċi għax il-liġi ma kienx tippermetti dawk iż-żewġ karigi biex qed nirrispondiha biex ma nkunx ħrabt minnha ta' ġifieri. Trasparenza. Jiena nerġa' ngħidlek, dottore, skużani ħanerġa' ngħidlek, x'in tridu niddiskutu l-Mosta. Fil-Mosta ma kienx hemm trasparenza. Jekk trid inġibu. Ma l-awdituri differenti. Mela ma xi differenti fuq il-Mosta. Totalment differenti. Trid inġibu kemm il-workshop ħarġet minn valur, inġibuhom. Ejja nagħmlu programm nġibuhom. Kemm il-workshop ħarġet fi żmien amministrazzjoni laburista ta' workshop minn valur. M'għandix problema. Ejja naraw id-dejn kif tela. M'għandix problema. Ejja nagħmlu diskussjoni u nagħmluhom. Fuq il-każ tal-gargur u trasparenza, inti kull awditur kif ġajet u mhux ħanerġa' nirrepeti anke ħabba ħin, kull awditur jagħmel meta l-awditur tal-gvern ħanejtek jew mqabbad mill-gvern jagħmel ir-rapport tiegħu. Fuq ir-rapport tiegħu jkun hemm ir-reply. Għax inti l-awditur qed jagħmellek numru ta' punti u jkun hemm ir-reply. Il-management letter. Ejja, mhux hekk, ejja niddiskutu il-management letter tal-awdituri u ir-reply ukoll. Issa irridu nifhmu wkoll ċirkostanzi partikolari tal-gargur għal fejn ċertu accounts waqgħu tard għax l-awditur miet. Għax anke qegħdin aħna nibżgħu isna qegħdin naħbuha. L-awditur tal-Kunsill u għalhekk kien hemm attakki illi ċertu audits ma kinux saru kienu propjament għax l-awditur tal-Kunsill kien miet. Ma qatiltux jien, ħadd minna ma qatlu, miet. Allora inti sakemm tagħmel proċedura biex isib ieħor, mhux bil-fors ħaddi l-ħin, imma fost l-oħrajn il-Labor oġbu jaqbad ma' din ukoll. Jiena mhux ħanqgħod niddejja illi nitkellem fuq dak li ġara fi żmien Adrian Delija, m'għandix problema nitkellem fuqu. Meta tneħħa Adrian Delija minn kap, taf x'għamilna aħna? Morna l-elezzjoni u eleġġejna kap ġdid. Ma qbadniex il xi ħadd u poġġejna kap, għamlu hekk il-gargur intom ukoll. Għamlu l-istess il-gargur intom ukoll. Aħna morna l-elezzjoni ovvjament interna. Għamlu hekk il-gargur intom. Mhux interna bit-tesserati. Adrian Delija ġielet mill-elezzjoni esterna. X'differenza? Esterna, mhux l-istessa minna. Mhux it-tesserati kollha Ma l-tesserati mhux elezzjoni interna. Il-tesserati eleġġew il-Delija u t-tesserati eleġġew il-Bernard Grek. X'inhi differenza? Għamlu l-istess fil-gargur intom. Din hija l-isfida, għamlu l-istess fil-gargur. Ma tistax issir, ma kif inhi. Mhux tistax issir. Mhux kull tista' ssir. Jiena l-bieraħ kont fuq programm. Qed tipproponu li xogħol u hemm raġuni ta' xiex. Hemm raġuni ta' xiex. U jekk huma konsistenti il-Partit Laburista għandhom ixogħluh il-Kunsill għaliex
Il-bieraħ kelli programm u pruvaw jaqbdu għalfejn isir ix-xogħliment u minn kien miegħi beda jikwota parti minn dik il-paragrafu, ma jimportax. Però jien ikwota parti oħra. Waħda mir-raġunijiet għalfejn jixxolja kunsill lokali huwa minħabba li jkun hemm dubji jew inkorrettezzi finanzjarji. Il-Partit Laburista dawn huma l-akkużi tiegħu li hemm ħanuża l-espressjoni ta' kwit finanzjarju. Mela l-liġi tal-Kunsilli Lokali tagħti l-lok li kien hemm xogħliment. X'inhirit il-Ministru jxogħlih u mmorru għall-elezzjoni. U jkun il-poplu li jiġġudika jekk dak li sar mill-Partit Laburista u x'tajjeb jew ħażin. Intom qed issemmu ċars investigazzjoni wkoll? Qegħdin tajdu li għandu jkun hemm investigazzjoni. Iva mela il-bieraħ dina wkoll, grazzi li fakkartieli. Il-bieraħ Helen Gawci il-bieraħ kien hemm żewġ laqgħat tal-Kunsill Lokali, waħda relevanti għas-suġġett għax kienet fuq skemi u l-oħra fuq finanzi u amministrazzjoni tal-Kunsill. Il-bieraħ Mis-sindku ġdid issa. Mis-sindku ġdid ovvjament. Il-bieraħ Helen Gawci l-eks sindku marret mozzjoni u l-Kunsill l-oħra tal-Partit Nazzjonalista biex ippreżentaw mozzjoni ħalli l-Awditur Ġenerali investiga dak li qed jiġi allegat. Taf ġara, kieku jiena kont flok is-sindku ġdid, kont ngħid di Godsen di naħtafa fil-kelma jiena, kif jien qed nattakkak fuq miżappropriazzjoni u ma nafx fuq xi iktar fuq taħwit. Sewwa, u inti stess qiegħed tippreżenta mozzjoni biex prattikament ninvestigawk. Taf x'għamlu daw? Issospendow il-laqa. Marru jikkonsultaw, u għalfejn marru jikkonsultaw biex jippruvaw jsemmu dik il-mozzjoni. U mbagħad meta raw għax aħna nafu x'qed nagħmlu, meta raw illi messu xi fil-mozzjoni għax il-mozzjoni tisqed b'mod regolari, qalu le mhux l-Awditur Ġenerali biss, spjegali il-loġika tagħha di. Mhux l-Awditur Ġenerali biss imma jinvestiga wkoll id-Dipartiment tal-Gvern Lokali. Iġifieri m'hemmx fiduċja fl-Awditur, ma nafx ta'. Iġifieri minn dak li qed nieħu jiena minn ċars, iġifieri intom kontra li ssir inkjesta u investigazzjoni Anzi, mhux talli aħna maħniex kontra. Talli il-kunsilliera tagħna l-biera qalu tant aħna favur li ssir l-investigazzjoni, ejja jinvestiga l-Awditur. Imma fl-istess kien jinvestiga wkoll id-Dipartiment tal-Gvern Lokali li huwa responsabbli fil-management tal-Kunsilli Lokali. Issa jiena bl-istess mod insaqsi l-Ċars u l-Partit Nazzjonalista ġifieri daw maqqas fiduċja fid-Dipartiment tal-Gvern Lokali m'għandhom. Imma dik hija l-problema tal-Partit Nazzjonalista x'daw m'għandhom fiduċja f'katt. Daw assolutament fihom infushom għandhom fiduċja, tant għandhom fiduċja fihom infushom. Semmejt il-każ ta' Ibrahim Aquilina, il-kandidat li ġab l-aktar voti fuq il-lista tal-Partit Nazzjonalista fl-elezzjonijiet preċedenti ta' daw. Qed nisimgħu il-Ċars issa jgħidilna sentej wara kien ġie l-elezzjoni u allura ħassejna, iddeċidejna, mhux in-nies iddeċidew illi tellgħu lil Ibrahim, aħna ħassejna, aħna ddeċidejna illi għall-kontinwazzjoni għax kienet ġie elezzjoni tibqa' ħelen x'ġifieri. X'ġifieri, jekk inti temmen fid-demokrazija u toqgħod tilaba tal-paladin tad-demokrazija u toqgħod torganizza il-protesti u ma nafx kemm l-attività u press conference għamlu daw. Jekk verament temmen fid-demokrazija, fl-istess lokalità set nitkellmu, jekk il-poplu u issa kellek liġi li ġiet emendata u dal-ġuvni għala l-età ta' 18 sena jiġifieri qasbis kellu bżonn il-liġi, kellu 20 sena fl-aħħar tal-leġislatura. Għala 18 sena l-poplu b'vot demokratiku għażel lilu kellu jkunu. Mhux il-Partit Nazzjonalista chewing gum id-demokrazija fejn iridu jużaw id-demokrazija biex noqogħdu nabbu lil poplu bi proċess elettorali għax iġġieldu bejniethom daw u għamlu froġa. Imma mbagħad meta l-poplu tal-Gargur għażel sindku għalunna leħija qed jgħidilna hawnhekk stess għal konsiderazzjonijiet elettorali x'kienet ġie elezzjoni sentej wara. Għażilna x'kien jettilna sentej wara kienet ġie elezzjoni. Imma dik mhux inti tiddeċidija Ċars u l-Partit Nazzjonalista jiddeċiduha in-nies l-arawrin bl-istess argument tiegħek ivvutaw lil sindku differenti minn Helen Gawci. U l-liġi ma kienx tippermetti. U l-liġi nbidlet sa dak iż-żmien u Ibrahim Aquilina seta' jkun sindku għal konsiderazzjonijiet politiċi għax tant jemnu fid-demokrazija, għazdu li ma jkunxu. Ġiet konfermata hawnhekk. Ara kien fl-aħħar mill-aħħar, dawn in-nies mhumiex konsistenti. Mhumiex konsistenti, ħafna drama biss u ħafna teatrini, imma mhux vera jemnu fid-demokrazija. Id-demokrazija jużaw daqs chewing gum fejn jaqbel lilu. Ġifieri fuq l-investigazzjoni ċal, jekk issir min-naħa tal-Awditur Ġenerali u min-naħa tad-dipartimenti, hemm xi oġġezzjoni fuq. Nafda d-Direttur Ġenerali li fil-waqt laqas qed jiġi fid-dipartimenti jew nhar is-sibt li qed jiġi fuq is-Super One jitkellem fuq din l-issue.
qatt ma smajna bih ta' imma nhar is-sibt ħass il-bżonn li jiġi fuq Super One. Fuq ir-radio, fuq fil-programm tiegħi. Jitkellem fuq il-issue. Ma ġiex jitkellem fuq l-issue ta' jiena. Fuq l-issue. Le isimgħu ir-recording. Smajtu jiena. Isimgħu ir-recording. Tkellem fuq il-proċeduri kif joħorġu mill-liġi. Ġiet apparti interpreta l-liġi. Imma ma tlix hekkux kontra, ġifieri ma taqblux magħha. Erġejli. Ma taqblux magħha li sin investigazzjoni? Le, aħna hemm l-Awditur Ġenerali, l-Awditur Ġenerali gawdi l-fiduċja ta' kulħadd sa fejna fiena. Ma waqqafniex l-investigazzjoni tal-awditur. Għallejnija. Mhux kulħadd għandu fiduċja. Ma jinvestiga d-direttur ukoll tal-gvern lokali. fl-awditur. Kulħadd għandu fiduċja fl-awditur. Jiena xtaqt nagħmel iktar mistoqsijiet imma il-ħin għadda fil-fatt hemm daqsxejn Alex għandek. Zbilanċ. Zbilanċ għandek minuta. X'inhi triq quddiem għall-Kunsilli Lokali? Jiena qed ngħid hemm x'imkien fejn tinqata' l-linja tal-involviment tal-partiti fil-Kunsill tal-Lokali? Ara, jiena naħseb illi dawn huma każijiet iżolati. Fl-aħħar ftit minuti biex nisma' ċarsu ukoll fuq għadi jekk għandu xi. Mela, mhux problema. Ara, jiena naħseb illi b'mod ġenerali u Charles għandu ħafna aktar esperjenza minni fejn jidħol il-Gvern Lokali għaliex ilu snin jagħti l-kontribut tiegħu ġewwa l-Kunsill Lokali tal-Fgura u għadu jagħmel dan u l-maġġoranza tal-Kunsilli Lokali tagħna, ġifieri jaħdmu bl-aktar mod, ġifieri tara ċertu armonija bejn il-kunsilliera tal-ġiex naħat jaħdmu flimkien il-maġġoranza. Ikollok kwistjonijiet bħal dawn illi jinqalgħu illi tintilef il-maġġoranza jkun hemm ċertu diskwit illi fl-aħħar mill-aħħar wassal għal dawn is-sitwazzjonijiet. Imma jiena ngħid li triq il-qudiem hija waħda. L-ewwel nett illi fl-aħħar mill-aħħar il-Gvern ikompli jagħti aktar għodot lill-Kunsilli Lokali u dan il-Gvern ta' u kompla jagħti ġifieri sa ftit tal-ġimgħat ilu. Ġifieri żdiedet il-paga tas-sindki tal-viċi sindki tal-kunsilliera biex ikunu jistgħu jagħtu aktar ħin, aktar enerġija. L-allokazzjonijiet li semmejt li huma bla preċedent ħaddieħor qabel kien jabbi bid-dejn lill-kunsilli lokali sabiex ikunu jistgħu jagħmlu toroq residenzjali. Llum il-ġurnata dik is-sitwazzjoni nbidlet totalment. Għaliex aħna nemmnu fil-kunsilli lokali u allura nemmnu li fl-aħħar mill-aħħar il-kunsilli lokali għandhom ikomplu jaħdmu jibqgħu viċin in-nies u jingħataw lajnuna kollha sabiex jagħmlu dan. Jiena nemmen il-każ tal-Garguru għad hemm xi kunsilli lokali li anke wara l-elezzjonijiet illi kellna għad fadal ċertu inċertezzi fejn jittidħol it-tmexxija maġġoranzi għandna Birkirkara kellna l-każ tal-Furjana wkoll li riżultat fejn il-Partit Laburista ġab maġġoranza, però illum il-ġurnata maġġoranza qawwija, illum il-ġurnata għandek sindku indipendenti li ġimejjun ukoll mill-Kunsilliera Nazzjonalisti, imma jiena xorta nemmen illi fil-maġġoranza tal-Kunsilli Lokali xorta waħda għandna sitwazzjoni fejn hemm kooperazzjoni b'saħħitha, kollaborazzjoni b'saħħitha, kemm fejn jidħlu kunsilli lokali u anke fejn jidħlu r-reġjuni. U naħseb dik għandha tkun it-triq il-qudiem. Dawn is-sitwazzjonijiet jinqalgħu imma l-għaqda u l-għajnuna mill-gvern għandha tibqa' hemmhekk. Fuq il-Furjana mhux dak kien il-każ, ejja ma nqux bin-nies Alex, sed ir-realtà. Tajnikom iċ-ċans kollu biex il-Kunsilli Laburisti l-Indipendenti jiftehmu, ma ftemtux, u taf inti ma ftemtux. Għamilna ġematejn nistennew il-ftehim isir u ma seħħx. Alright, u se nkunu situazzjoni hija differenti. Ġifieri jekk intom verament temnu fid-demokrazija. Imma isman, jekk temnu fid-demokrazija, ġifieri kellna kważi 10% aktar persentaġġ mill-Partit Nazzjonalista. Jekk verament temnu fid-demokrazija. Għaliex il-Kunsilliera Nazzjonalisti ma appoġġjawx illi jkun hemm kunsill immexxi minn dak il-partit li kellu maġġoranza tal-voti. Opportunità titkellmu indipendenti. Mela allura imma għalfejn intom mela taħsilx idejk issa jekk inti trid illi l-Partit Laburista dejjem għax temm daqshekk fid-demokrazija li fejn ikun hemm maġġoranza dik il-maġġoranza għandna nimxu magħha. Kienet faċli li intom taqbdu u tgħidu l-Partit Laburista ġab maġġoranza, mela aħna tal-Partit Nazzjonalista nivvutaw mhux vera, mhux vera, mhux vera. Ippermettu li konna nifuqgħu għax il-ħin huwa dak li hu. Grazzi ħafna tad-diskussjoni illi kellna. B'hekk ġejna fit-tmiem ta' dibattitu ieħor nittama li sibtuh interessanti u kif ngħidilkom dejjem jiena issa il-konklużjonijiet għamluhom intom jekk taslu għal konklużjonijiet ta' dan is-suġġett. Mill-bqija insellmilkom u nawguralkom il-lejla tajba.